L-gvern ma jridx jiftaħ kawża u Roberta Bela ma jridx jagħti istruzzjonijiet lill-avukat tal-Istat, allura irid ikun gvern ġdid nazzjonalista li jġib lura l-miljuni misruqa mid-dil tal-isptarijiet. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt konferenza tal-aħbarijiet li ġiet indirizzata minnu wara li laqqa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, konferenza li matula Bernard Grech fakkar illi Roberta Bela lanqas biss irid li jinbdew il-proċeduri biex jinġibu l-flus lura wara li l-qorti qalet fuq l-abjad l-avukat tal-Istat jista' jieħu azzjoni biss bil-permess tal-Prim Ministru. Il-qorti għaltinna llum illi l-avukat tal-Istat ma jistax iġib il-flus u b'mod autonomu. Irid bil-fors il-permess l-istruzzjoni ta' Robert Abela tal-Gvern. Issa la nafu illi l-Gvern ma jridx jiftaħ il-kawża. U nafu wkoll illi Robert Abela ma jridx jagħti istruzzjonijiet l-avukat tal-Istat biex jiftaħ il-kawża, ifisser ċar illi l-poplu Malti u Awċi li huwa l-vittma, il-pazjenti tagħna, il-morda tagħna li nsteraq minn fuq is-saħħa tagħhom, minn fuq is-saħħa tagħkom, tagħna lkoll, tal-eżies tagħna lkoll, il-poplu Malti li nsteraq l-isparijiet għal dan fil-waqt li hemm proċeduri kriminali għaddejjin wara li ntemmet l-inkjesta maġisterjali kontra diversi nies, inkluż esponenti għolja tal-Gvern, Roberta Bela ma jridx illi jinġibu il-flus lura. Bernard Grech sostna li Roberta Bela qed ikompli jażel lil dawk li frodaw lil pajjiż minflok jħossib l-interessi tal-poplu Malti u Awċi. Roberta Bela llum irid jibqa' iktar interessat li jipproteġi l-interessi ta' dawk li serquna milli tiegħek tal-poplu Malti u Awċi kollu. Tagħna il-koll. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li titkompli l-ħidma sabiex ikun hemm gvern li verament jġib l-interessi tal-poplu l-ewwel u qabel kollox. Hija responsabilità tagħna l-koll, tiegħi l-ewwel wieħed, ta' sħabi, imma anke tagħkom li nżidu fil-ħidma tagħna biex nassiguraw li jkun hemm gvern ġdid illi lest jiġġieled għal poplu Malti u Awċi biex inġibu flusna lura. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet ix-Shadow Minister għas-Saħħa Adrian Delija fakkar fil-ħidma kbira li twettqet mill-Partit Nazzjonalista biex inkixfet din il-frodi serqa b'kollużjoni bejn il-Gvern u l-barranin ta' Vitals u Stewart. Adrian Delija giddeb ukoll il-Prim Ministru meta stqar li mhux vera li d-deċiżjoni tal-appell teskludi lilu. Dan meta l-Qorti tal-Appell ikkundannat lil Roberta Bela għas-serqat tal-isptarijiet. Adrian Delija sostna li Roberta Bela baqa' jiddefendi lil Stewart sal-aħħar u li preżentament għandna Prim Ministru li qed jipponta s-subaħ lejn kulħadd li flejh innifsu. Għandna sitwazzjoni fejn minkejja sentenzi tal-Qorti tal-Appell, fejn minkejja l-proċeduri kollha kriminali li għaddejjin bħalissa, fejn il-poplu Malti u Awċi qed isaqsi min ħajġibilna lura il-miljuni misruqa, il-Prim Ministru pajjiżna għadu ostaġġ. Ostaġġ ta' patt illi għamel illi ma jistax jinħall minnu. U allura bil-forsi rridu naslu għal-konklużjoni illi dak illi ġarfu lil pajjiżna ma jistawx jarġaw jibnuh. Huma dawk illi kasbru lil pajjiżna ma jistawx isewwuh. Huma dawk illi l-pajjiżna eduh fl-ar sitwazzjoni bħala reputazzjoni internazzjonali qatt ma jistgħu ikun huma li jsewwuha. Giulia Falzon, għal Net News.